Il-kanċer tal-pajp tal-ikel u wieħed mill-aktar rari iżda pajjiżna diġà qed joffri kura speċjalizzata tal-ogħla livell għalih, inkluż bl-użu ta' robotika. Dan l-aħħar żvilupp fis-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna jissemma fi studju li kien ilu għaddej għal numru ta' snin u ġie ppubblikat riċentament f'ġurnal internazzjonali tal-mediċina. L-istudju li sar minn grupp ta' professjonisti, inkluż il-Ministru għas-Saħħa Joe Bela, ġie wkoll ippreżentat waqt konferenza nazzjonali dwar il-kanċer li saret taħt il-patronċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono din il-ġimgħa. Dwar dan tkellimna mal-Ministru qabel nnifsu li qal li d-dejta ttieħdet fuq 60 pazjent fejrat il-qalba minn operazzjoni tradizzjonali għal dik ta' keyhole surgery waqt li mis-sena l-oħra fl-isptar Ewlieni Malti din saret aktar speċjalizzata bir-robotika, semma kif sissa diġà saru 5 operazzjonijiet simili. Aħna hemm bżonn li naraw li l-performance tagħna tkun tajba biex in-nies li aħna naqdu l-pazjenti li naqdu ikollhom dik il-konfidenza u l-ispeċjalisti jkollhom il-konfidenza li jittrattawhom dawn. L-informazzjoni miġbura f'pajjiżna taqbel ma' dik ta' pajjiżi oħrajn fejn tidħol din l-operazzjoni komplessa f'partijiet differenti tal-ġisem li jestendu mill-lon saż-żaq. Mir-riċerka ħareġ ukoll li r-riżultati huma inkoraġġanti f'pajjiżna. Aħna sibna li iva id-dejta tagħna tqabbel ma ta' barra l-għajxin is-survival huwa komparabbli, anzi komparabbli favorevolment ma' barra. Il-Ministru Bela appella lil professjonisti biex iżommu d-dejta għal ġid tal-pazjenti. Huwa importanti li l-informazzjoni tkun hemm kollha kemm hi. Tajjeb għall-ispeċjalisti imma l-importanti li din id-dejta hija importanti għall-pazjent li jiġi l-ewwel u qabel kollox.